Kollegament dirett mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu fl-Arpawdex nilqgħukom għal-Lezzjo Divina illum is-solennità ta' tluħ tal-mulej fis-sema. Din il-Lezzjo Divina sejra titmexxa minn Dun Noel de Bono. Nagħtu bidu billi inkantaw flimkien mal-kor l-ewwel innu ħdejk jinġejt mulej. Tas-sema u l-art issir, smajta ġensi tmuhu l-krim, kull min jgħix fid-dlam u jitnub, neħilsu fis. Jien li ħlaqt il-kwik hemm sbir, dlaf dawn li bdel minnu ħalli jkunu illi jdawwal lill-qlubna, jiftaħhom u jagħmilhom art tammila għall-kelma tiegħek. Nitolbuk sabiex il-kelma li nisimgħu tagħmel eruqa fil-fond f'ħajjitna u tagħti l-frott. Dan nitolbuh bi Kristu Sidna. Eluq tal-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien il-11 dixxieplu telqu lejn il-Galilija
u marru fuq il-muntanja fejn kien ordnalhom Ġesu. Kif rawh, inxteħħu qudiemu għalkemm xi wħud iddubitaw. Ġesu resaq jikellimhom u qalilhom: Lili jingħatat kull seta' fis-sema u fl-art. Morru mela, għamlu dixxiepli mill-ġnus kollha u għamduhom fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. U għalmuhom jħarsu dak kollu li ordnajtilkom jien. U ara, jiena magħkom dejjem sal-aħħar ta' żmien. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Jekk tridu l-ħajja fikom, imlew qalbkom bil-kelma tiegħi, ħarsu għejxu għala tibżgħu xejn. Ikolkom ferħ tassew, ikolkom paċi sħiħa, u jiena magħkom sa tmiem, u jiena magħkom sa tmiem, u jiena magħkom sa tmiem, jiena triq taslim. Jien huwa l-ħobs tal-ħajja, min jiġi għandi ma jtieħaġġu, min jemmen fija ma jtieħattax. Din xewqa tal-Missier li l-kol tgħixu għal dejjem, u jiena magħkom sa tmiem, u jiena magħkom sa tmiem, u jiena magħkom sa tmiem, jiena triq taslim. Is-silta tal-Vanġelu tal-lum hija s-silta li bija jagħlaq il-Vanġelu San Mattew, silta importanti ħafna, hija silta tal-Eluq. Allura bħala silta tal-Eluq b'xi mod tiġbor is-sens kollu ta' dak li kiteb sissa San Mattew. Infatti fija nsibu ħafna temi illi San Mattew diġà introduċihom u elaborhom fil-Vanġelu tiegħu. Is-silta tal-lum isseħħ wara il-qawmien ta' Ġesu, mhux stipulat iż-żmien meta issir wara l-qawmien. U isseħħ fil-Galilija. U din il-ħaġa kien diġà wiegħda Ġesu aktar minn darba, illi se sseħħ propju hemmhekk. Pereżempju qabel il-Passjoni xejn Ġesu flimkien mal-Apostli ħareġ miċ-ċenaklu u sejjer lejn l-għolja taż-żebbuġ, jgħid lill-Apostli, jgħidilhom ilkoll kemm intom se titħawdu minħabba fija f'dan il-lejl għax hemm miktub nidrob ir-raj u n-naċ tal-merħla jitferxu. Imma wara li nqum mill-mewt immur il-Galilija qabilkom. Hija kelma li tirrassikura ħafna lill-Apostli, tirrassikurhom fis-sens aktar mill-Apostli għax fil-verità xorta waħda nfixlu waħda kbira u kulħadd telaq lil Ġesu. Imma trid tassikura lilna qabel xejn. Trid tgħidilna li l-mulej għandu fidejh l-istorja, għandu fidejh il-mixja tal-ħajja tagħna, u qed jieħu ħsieb u qed imexxi u li sejjer lejn il-passjoni. U li sejjer fil-mument fejn donnu fidejh ma jibqa' xejn, imma kollox jitteħidlu minn idejh. U imbagħad eżatt wara l-qawmien x'ħin in-nisa jmorru ħdejn il-qabar u jaraw id-dera tal-Anġlu, l-Anġlu jgħidilhom araw huwa sejjer il-Galilija qabilkom. Tarawh
hemmhekk. U mbagħad xejn in-nisa jobdu lill-anġlu jkunu sejrin jagħtu din l-aħbar lill-apostli u lid-dixxipli miġbura, Ġesu stess jiltaqa' magħhom. U jekk kien hemm xi bżonn ieħor, imma hekk jagħmel Ġesu jgħidilhom mill-ġdid: tibżgħu xejn. Morru waslu l-aħbar lil-ħuti biex jitilqu lejn il-Galilija. Lili jarawni hemmhekk. Ninnutaw għalhekk dawn it-tliet darbijiet illi fi ftit żmien, fi kwissjoni ta' 3 ijiem prattikament, jiġu repetuti. Il-Galilija, il-Galilija, hemmhekk se tarawni. U allura dan kollu jħejji l-qalbna biex jgħidilna l-Evanġelista u Ġesu illi fil-Galilija ħa tiġri xi ħaġa importanti ħafna. Hemmhekk se tiġri xi ħaġa li mhux ta' min jinsija. Barra minn hekk din it-tielet tħabbira biex ngħidu hekk li se jiltaqgħu il-Galilija għax Ġesu se jmur hemm qabilhom, ninnutaw differenza ċkejkna meta jitkellem Ġesu. Ninnutaw li Ġesu jgħid lin-nisa morru waslu l-aħbar lil-ħuti. Din xi ħaġa simili f'Mattew bħalma naraw mbagħad fil-Vanġelu ta' San Ġwan. ċoe il-frott tal-qawmien huwa illi l-apostli u d-dixxipli isiru ħut Ġesu. U allura uliet effettivi tal-missier. U dan huwa don. ċoe dawn in-nies m'għamlu xejn biex ikun jistħoq ilhom din il-ħaġa. Assolutament. Pjuttost jekk nistgħu ngħidu hekk ħadmu biex ma tkunx jistħoq ilhom li jissejħu ħut Ġesu u uliet tal-missier. Imma Ġesu jsejħilhom hekk, ċoe il-qawmien l-effett tiegħu u li jagħmilna aħwa ta' Ġesu, aħwa ta' xulxin, uliet il-missier. U li grazzi għal qawmien allura qed nirċievu identità ġdida għax il-mulej tagħna maħfra daħħalna f'relazzjoni ġdida miegħu. Dan kollu bi grazzja, b'don illi l-mulej oġbu jagħmlilna. U nixtieqek illi niġbdu daqsxejn l-attenzjoni ta' xulxin dwar il-fatt li Ġesu kontinwament qed jgħid immur qabilkom il-Galilija. Din il-frażi li timxi qabel xi ħadd u allura xi ħadd li ħajjiġi warajk, ħajsegwik, hija l-frażi li tindika id-dixxipulat. Id-dixxiplu huwa dak li joqgħod għall-iskola ta' xi ħadd. Id-dixxiplu huwa dak li jimxi wara xi ħadd. ċoe qed jaċċetta li xi ħadd qed jimxi qablu. Qed jaċċetta li xi ħadd qed jurih it-triq. Qed jaċċetta li xi ħadd ħajurih kif għandu jimxi u minn fejn għandu jgħaddi. U din hija xi ħaġa kbira ħafna. Xi ħaġa li f'ħajjitna mhux lakemm nagħtuha għal xi ħadd, ċoe mhux lakemm nagħtu l-permess lil xi ħadd biex ikunu li jiftħilna triq qabilna, li jmexxina hu, li jgħidilna hu kif nimxu. Imma diġà minn qabel ma sseħħ, diġà għandna ħjil tagħha meta Ġesu jgħid immur il-Galilija qabilkom. U imbagħad il-Galilija diġà minnha nfisha tfakkarna fil-ħajja kollha ta' Ġesu. ċoe Ġesu għex il-parti l-kbira ta' ħajtu kemm il-ħajja moħbija f'Nażaret, imma kemm il-ħajja mad-dixxipli tiegħu il-ministeru tiegħu prinċipalment fil-Galilija. Minkejja li kien mid-dera jagħmel diversi vjaġġi lejn il-Ludija, lejn Ġerusalemm. Imma primarjament id-dixxipli għexu ma' Ġesu, rawh, semewh, ħalluh jigwidhom il-Galilija. U allura qabel ma naqraw is-silta tal-lum, kull referiment għalija tfakkarna illi b'xi mod wieħed miċ-ċentri tagħha, wieħed qisu l-essenza tagħha ħatkun id-dixxipulat. Illi l-mulej ikun dak li jimxi qabli u jiena allura warajh. Ix-xena mbagħad tal-lum hija maqsuma fit-tnejn, hija xena ħafna sintetika, ħafna qasira. L-ewwel nett għandna id-deskrizzjoni tal-11 il-dixxiplu, il-11 illi
jobdu l-kelma ta' Ġesu u jmorru fuq il-muntanja, fuq l-olja fejn kien ordnalhom Ġesu, insibuhom hemmhekk. U mbagħad it-tieni parti tas-silta Ġesu jersaq u jitkellem. ċe allura fil-bidu jisu għandna setting, il-post fejn ħajseħħu l-ġrajja u min huma l-atturi, primarjament il-11. Imbagħad jitfaċċa Ġesu u se jitkellem. U allura dak li se jgħid huwa tassew importanti. U nota ċkejkna qabel nibdew is-silta hija proprju dej li s-silta kontinwament tagħmel enfasi fuq it-totalità. ċe kull ħaġa li tingħad fis-silta hija tingħad lilna bħala xi ħaġa sħiħa, kompleta, mingħajr xejn barra. Allura jekk tingħata kull seta, jekk tingħata s-seta lil Ġesu, tingħatalu kull seta kollha. Jekk tingħatalu seta tingħatalu fis-sema u fl-art, kull imkien. U mbagħad jekk ħajmorru fil-missjoni, se jmorru fil-missjoni again lil kulħadd, kull imkien. Jekk se jobdu l-kelma ta' Ġesu, se jobdu kollox. Jħarsu kull ma qedtilkom. U jekk Ġesu se jkun magħhom dejjem u sal-aħħar ta' żmien. U nixtieqkom hekk aħna u għaddejjin f'din is-silta tal-lum aħna issa nippruvaw niftħuha ftit aktar lil xulxin. Tinnutaw dan kif Ġesu ma jitkellemx bin-nofsijiet, bl-affarijiet nofs sajran, imma jitkellem bl-affarijiet li huma sħaħ, kompluti, sbieħ fil-milja tagħhom kontinwament. L-ewwel vers tal-silta tal-lum, il-11 il-dixxiplu telqu lejn il-Galilija u marru fuq il-muntanja fejn kien ordnalhom Ġesu. Ix-xena hija sabiħa ħafna x'l-ewwel nett dawn id-dixxipli jobdu l-kelma li qalulhom in-nisa. Li hija xi ħaġa kbira. Xi ħaġa kbira fil-kuntest tagħha. ċoħi xi ħaġa diġà meraviljuża kif l-ewwel xhieda tal-qawmien huma n-nisa. L-ewwel turi l-qalb tal-mara illi b'xi mod hija ikbar minn tar-raġel. Imma mbagħad il-ħaġa meraviljuża hija l-fatt illi il-mulej Ġesu għażel bħala xut tal-qawmien tiegħu l-ewwel xut lin-nisa illi dak iż-żmien ix-xhieda tagħhom sfortunatament ma tantx kienet tot jew ma tantx kienet rispettata. Hemm ħafna varjetajiet ta' kemm kienet tot u kemm ma totx u kemm kellhom ikunu nisa u ma kellhomx u jekk ma totx xejn u jekk forsi tot xi darba meta ma jkun hemm l-ebda xhieda. Hemm ħafna il-fattu li jekk ħatażel xut ġeneralment tażlu raġel u tażel tnejn. Imma Ġesu jażel illi jidher l-ewwel u l-aħbar tal-qawmien tixxandar l-ewwel lin-nisa. U din hija fost l-oħrajn prova kbira tal-verità tal-qawmien. Prova kbira tal-verità tal-qawmien għax li kieku l-evanġelista rid jivvinta li sar qawmien kien jgħid illi sar qabel xejn lill-irġiel u mhux lin-nisa. Imma jsir lin-nisa. U din hija prova kbira apoloġetika tal-qawmien. U s-sabiħa illi sħabu mid-dixxipli jemnuhom. Fl-aħħar qed jobdu kelma ħirġa minn fom Ġesu u li tagħti permezz ta' dawn in-nisa li marru filgħodu kmieni ħdejn il-qabar. Imbagħad jgħidilna l-Evanġelista b'mod ħafna fejn imma b'mod ħafna dirett ukoll illi kienu 11 il-dixxiplu huma 11. Ma jgħidx pereżempju l-Apostli, ma jgħidx id-dixxipli, jgħid il-11 il-dixxiplu. ċoħe tifakkarna illi wieħed Ġuda mhux qiegħed hemm. U qed ifakkarna li wieħed kien tradixxa u mhux biss tradixxa lil Ġesu, imma lanqas emmen li jista' jħobbu fit-tradiment tiegħu tant illi mar talla.
L-ewwel ħaġa li tgħidilna l-Evanġelista hu illi l-grupp tad-dixxipli jekk kien hemm bżonn jerġa' jfakkarin hemmhekk jagħmel huwa immarkat fil-fond mill-infedeltà u mill-abbandon. Aħna bħala komunità nisranija aħna mmarkati bit-tradiment u bid-dnub. U aktar ma tkun quddiem għajnejna dejn, aktar aħjar. Kemm jien biex rasi qatt ma titla' il fuq u t-tiżbita tkun ikbar. Imma wkoll biex jien quddiem id-dnub anke ta' ħaddieħor l-iskandlu li nieħu ma jkunx daqshekk kbir. Il-waqa li nieħu ma tkunx daqshekk kbira. Fl-istess ħin il-Vanġelu llum jistedinna kontinwament biex il-fedeltà tagħna lejn il-mulej tkun sħiħa, biex l-ubbidjenza tagħna lejh ma tkunx ta' żejjed u nnieqes, imma li kontinwament nitgħallem insejm il-ġdid dixxiplu. U interessanti wkoll li l-11 ġeneralment dejjem hekk kważi f'Mattew, il-11 huma qabel kienu 12, issa l-11 huma msejħa dixxipli. Il-11 il-dixxiplu. Dawk illi jibqgħu dejjem dixxipli. F'kelma oħra, m'hemm l-ebda xena illi fija aktar minn dik tal-lum tista' ssejjaħ lil dawn in-nies bħala apostli, bħala mibewta. Għax Ġesu propju llum qed jibgħatu, qed jagħmilhom apostlu xandara tal-ġnus, eċċetera. Imma f'din ix-xena huwa jsejħilhom id-dixxipli mill-ġdid. Il-11 il-dixxiplu. Għax dejjem hekk nibqgħu, kollha kemm aħna, dejjem nibqgħu dawk illi jrid jgħallimhom kontinwament Ġesu u jmexxihom hu. U x-xena sseħħ il-Galilija fejn kien wedhom Ġesu, isseħħ fejn Ġesu beda l-missjoni tiegħu fil-bidu tal-Vanġelu. Naqraw l-Evanġelista li jagħmel riferiment għal kliem il-profeti meta jgħid il-poplu li kien qiegħed fid-dlam ra dawl kbir, dawk li kienu fart u del il-mewt idda dawl għalihom. Il-missjoni li bdiet fil-Galilija bdiet għax kienu popli meqjusa li qegħdin fid-dlam. U għalhekk hemm bżonn li jidher dawl għalihom. Hija xi ħaġa sabiħa immens illi Ġesu jixtieq illi il-kelma tiegħu, il-persuna tiegħu u għalhekk dak li jagħmlu mbagħad id-dixxipli ikun appuntu li jagħtu d-dawl, li jġibu d-dawl fid-dlam. U Ġesu din jagħmilha billi l-ewwel ħaġa li jagħmel tkun illi jgħid indmu għax is-saltna tas-smewwiet waslet fil-bidu net. Indmu kunu lesti li tibdlu qalbkom, tbidlu d-direzzjoni ta' ħajjitkom għax ħatiġri u qed tiġri xi ħaġa kbira. Ninnutaw għalhekk kif joħroġ id-dawl. Aħna kif nilqgħu id-dawl ta' Ġesu. Nilqgħuh billi jien nagħmel xi ħaġa żgħira jew kbira, nbiddel il-mod ta' kif inħares lill-affarijiet għax il-mulej se jagħmel xi ħaġa ikbar. Qed tasal is-saltna tiegħu, qed jingħatali don. L-affarijiet insara dejjem isiru hekk. Isiru billi jien nagħmel xi ħaġa ċkejkna biex Ġesu jagħmel il-kbira. Jien nagħżel li nibdel id-direzzjoni biex nilqa' xi ħaġa enormement kbira illi Alla biss jista' jagħmel. Dejjem hekk isiru l-affarijiet insara. Isiru f'kollaborazzjoni, f'sintonija, fejn jien nagħmel biċċa u Alla mbagħad jagħmel l-opra l-kbira bil-biċċa tiegħi, f'dan il-każ bil-konverżjoni tiegħi. U hemmhekk imbagħad il-Galilija Ġesu jagħmel xi ħaġa oħra, jsejjaħ lill-ewwel dixxipli, jsejjaħ lil Pietru u lil Ġwanni u lil Indri u lil Ġabu u jsejħilhom biex jimxu warajh, biex jibdlu l-rotta ta' ħajjithom għaliex qed nażilkom jien, qed nagħtikom don kbir jien. U ninnutaw kif issa
mill-ġdid. Id-dixxipli mistiedna jerġgħu jsiru dixxipli mill-ġdid, jerġgħu jaqbdu t-triq ta' wara Ġesu, it-triq tal-Galilija mill-ġdid. ċoħe jew ninnutaw li s-sejħa li nimxu wara Ġesu ma ssejx darba biss, imma ssir kontinwament. U l-istaġuni differenti ta' ħajti jerġgħu isejħuli mill-ġdid għal mixja imġedda wara Ġesu. U għalhekk dan irid ifakkarna li l-mixja tagħna tkompli dejjem. U jrid ifakkarna wkoll li xi kultant f'din il-mixja aħna nifqu u naqgħu u xi kultant immorru lura u xi kultant naħsbuna ntlifna u mill-ġdid terġa' ssirilna sejħa biex nimxu wara il-mulej mill-ġdid b'mod ġdid fi staġuni differenti ta' ħajjitna. U dawn id-dixxipli jiltaqgħu fuq għolja jew fuq muntanja, il-kelma hija l-istess waħda. Jiltaqgħu fuq għolja jew fuq muntanja. Il-muntanja fl-Antik Testament imma anke fil-kulturi tad-dinja kollha hija l-post privileġġjat fejn Alla juri ruħu, jimmanifesta ruħu, jidħol f'kuntatt mal-bniedem. Biżżejjed niftakru pereżempju f'Mosè fejn jiltaqa' b'mod privileġġjat ma' Alla u fejn jurih ir-rida ta' qalbu fuq il-muntanja Sinaj. U fuq l-istess muntanja pereżempju Elija jerġa' jiltaqa' mill-ġdid mal-mulej u hemmhekk jiġġedded mill-ġdid b'xi mod il-patt mal-poplu fuq il-muntanja Ħoreb, is-Sinaj ċoħe. Il-muntanja l-post tal-laqa ma' Alla, tal-manifestazzjoni tiegħu. U anke fil-Vanġelu ta' San Mattew kemm il-darba nsibu l-Ġesu fuq muntanja, fuq għolja. Biżżejjed niftakru pereżempju fuq l-għolja tal-Beatitudnijiet fejn Ġesu jagħmel l-itwal forsi u l-isbaħ diskors tiegħu, il-famuż diskors tal-muntanja. Imma mbagħad fil-Vanġelu skont San Mattew Ġesu jiġri jitla' fuq l-għolja biex jitla' fuq l-għolja u hemmhekk ifejjaq pereżempju. U Ġesu mbagħad b'mod partikulari jitla' fuq l-għolja tat-trasfigurazzjoni fejn Ġesu jinbidel qudiemhom u diġà jdewwaqhom xi ftit mill-qawmien. U għalhekk qisu forsi ma niżbaljawx jekk nassoċjaw b'xi mod din l-għolja illi fuqha tawhom appuntament Ġesu b'xi mod mal-għolja tat-trasfigurazzjoni għalkemm hemm l-ebda indikazzjoni oħra fuq hekk. Imma b'xi mod it-trasfigurazzjoni diġà tagħtina ħjiel ta' dak li kien ħajgħaddi minnu Ġesu, ċoħe tal-mewt imma wkoll tal-qawmien tiegħu. U fuq dik l-għolja jinstema' dak il-leħen li jgħid dan hu ibni l-għażiż, isimgħu lilu. Xi ħaġa li se tiġri wkoll hawnhekk għalkemm mhux b'dan il-kliem. Imbagħad is-silta tal-lum tkompli bid-dixxipli li kif rawh inxteħtu qudiemu għalkemm xi wħud iddubitaw. Kif rawh? L-ewwel nett il-fatt li Ġesu huwa faithful għall-kelma tiegħu. Ġesu kien wedhom li ħajkun il-Galilija qabilhom u ħajiltaqgħu hemmhekk u hekk jagħmel. Infatti jarawh, jiltaqa' magħhom. Ġesu huwa faithful għall-kelma tiegħu. Naqraw fit-tieni ittra lil Timotju, jekk nonqsu mill-kelma li tajna u jibqa' jżomm kelmtu għax hu ma jistax iqarraq bih innifsu u jibqa' jżomm kelmtu. Din id-darba l-kelma żammewha tnejn, id-dixxipli u ovvjament ukoll Ġesu. U d-dixxipli meta jarawh jinxteħtu qudiemu. Din li jinxteħtu qudiemu fl-Antik Testament dan il-verb proskuneo huwa verb li huwa riservat għal qima għall-adorazzjoni lill-Alla l-ħaj, lill-Alla il-veru. Issa insibuh għal Ġesu, Alla l-ħaj magħmul bniedem. U fil-Vanġelu diġà niltaqgħu ma' xi każijiet oħra ftit, imma diġà niltaqgħu ma' każijiet oħra fejn id-dixxipli jagħmlu l-istess ħaġa quddiem Ġesu. Pereżempju, meta f'dak il-mument
illi fih kien hemm il-baħar imqalleb u Ġesu jsiktu, huma imbagħad dawk li kienu fid-dgħajsa inxteħtu iqimuh, inxteħtu jaduraw u qalulu tassew int bin Alla. U mbagħad fil-bidu tal-Vanġelu pereżempju huwa l-att li jagħmlu il-maġi quddiem it-tarbija, quddiem daqsxejn ta' bniedem fraġli, it-tarbija hija l-aktar persuna vulnerabbli, imma huma jaraw, jirrikonoxxuh bħala Alla u jadurawh. Imbagħad allura forsi tista' tħawwadna xi ftit il-fatt illi dawn id-dixxipli qegħdin inxteħtu quddiem u ċoj jagħmlu l-ikbar qatt ta' qima u ta' adorazzjoni u forsi nistgħu ngħidulek l-ikbar stqarrija ta' fidi li jistgħu jagħmlu f'Alla, u fl-istess ħin il-Vanġelu jgħid xi wħud iddubitaw. Din it-translation hija translation possibbli, imma translation oħra jistgħu jkunu inxteħtu quddiemu jadurawh fil-waqt li jiddubitaw. Jiddubitaw u jaduraw. Jaduraw u jiddubitaw. ċo hija xi ħaġa li donna ma toqgħodx flimkien, imma kienet fil-qalb ta' dawn in-nies. Kienu xi wħud, kienu xkollha, ġieli ċerti awturi jippruvaw jgħidu iddubitaw għax qabel aduraw imma qabel kienu ddubitaw, imma donnom huma kollha tentattivi biex jisu il-ħaġa nagħmlu aktar b'xi mod tinżlilna aċċettabbli, imma żgur li nistgħu ngħidu xi wħud iddubitaw. Kmux jaduraw fil-waqt li jiddubitaw. Għax huma żewġ partiċipji, huma juru stat ta' xi ħadd li huwa hekk. ċoe fina u f'dawn in-nies fl-istess mument kien hemm l-adorazzjoni, imma kien hemm ukoll l-eżitazzjoni, l-indeċiżjoni, il-biża', il-fatt li donnom qed jagħmlu pass u qed jerġgħu lura. Nimmaġina li dejn tinsab f'qalbna wkoll, min jaf kemm drabi sibnija f'qalbna. ċoe f'daqqa waħda mument ta' fiduċja sħiħa fil-mulej u donnu fl-istess ħin id-dubju fih, il-biża' ta' hux tassew wertit dan, hux tassew ta' min joqgħod fuq kelmtu. Għandix nerġa' nibda naħseb ar-rasi u nimxi b'riġlejja biss u b'moħħi biss. U dan donnu qiegħed hemm. Hemm dik il-ġrajja fil-Vanġelu skont San Mark, qiegħda wkoll fl-Evanġelisti l-oħra, imma f'Mark għandna dan id-dettall. Meta jkun hemm dak il-missier illi jippreżenta lill-ibnu lil Ġesu għax kellu fih spirtu imbikkem, u dan il-missier jgħidlu imma int Ġesu jekk tista' tagħmel xi ħaġa għenna u ħenna lina. Ġesu jgħidlu jekk tista', qallu Ġesu, kollox jista' jkun għal min jemmen. Missier it-tifel minnu fih beda jgħajjat u jgħidlu jiena nemmen għenni fil-fidi nieqsa tiegħi. Jiena nemmen għenni fil-fidi nieqsa tiegħi. Allura jemmen ma jemminx, imma fl-istess ħin naħseb aħna dawn il-frażijiet naħseb nifhmuhom veru. U jistgħu jkunu tassew fuq fomna wkoll. Jiena nemmen mulej għenni fil-fidi nieqsa tiegħi. Hekk din il-fidi f'Ġesu imma wkoll id-dubju fih kienet xi ħaġa li narawha sikwejt anke fid-deriet ta' Ġesu wara l-qawmien. Narawha fluqa pereżempju wara l-qawmien. ċoe d-dixxipli ferħanin imma kienu għadhom ma jemmnux qed jarawh u fl-istess ħin għadhom qed jiddubitaw. Narawha pereżempju f'Tumas illi lelek ma narax jien ma nemminx u d-dubju li jakkumpanja l-fidi. Imma narawha wkoll fil-ħajja pubblika ta' Ġesu fil-Vanġelu skont San Mattew. Din il-fidi San Mattew u mhux San Mattew biss isejħilha l-fidi ċkejkna. Intom ta' fidi ċkejkna, l-oligopistija tissejjaħ. Pereżempju Ġesu fl-ewwel qsim tal-baħar hemm il-maltemp, hemm l-irwiefen, allura hemm il-biża', għalilhom
dan il-biża kollu għalfejn ja nies ta' fidi ċkejkna. U imbagħad fit-tieni ġrajja tal-qsim tal-baħar fil-maltemp, iżda meta Pietru ra li r-riħ kien qawwi baża ħabatjera u beda jgħid u jgħid salvani mulej. ċe fil-bidu qallu nemmen mulej ħaniġi ħdejk, għamel niġi ħdejk, donnu hemm fidi, għax trid fidi biex tibda miexi fuq il-baħar f'dak il-maltemp, meta jibżgħu li ħajjeru. Imma fl-istess waqt li miexi jara r-riħ qawwi u mill-ġdid jibżaq u allura jibda jgħere. Malajr imbagħad Ġesu mettidu qabdu xejdlu bniedem ta' fidi żgħira. Għaliex iddubitajt. U darba oħra mbagħad waqt li mill-ġdid jaqsmu fuq l-ilma, darba mal-temp ma hemmx, imma mal-temp ieħor. Għax f'daqqa waħda jgħidu għandna ikel magħna, għandna ħobs magħna, ċwe ħajkolna biżżejjed, ħajkolna biex niklu. Iżda Ġesu nduna li qed jirraġunaw b'dan il-mod u qalilhom ja nies ta' fidi żgħira. X'intom tgħidu bejnietkom fuq li m'għandkomx ħobs? Għadkom ma ndbaħtux, ma tiftakrux fil-5 ħobżiet għal 5,000 ruħ u kemm qfief ġbartu, anqas fis-7 ħobżiet għal 4,000 ruħ u kemm qfief ġbartu. Innotaw ftit imma illi kull darba is-setting ta' din l-affermazzjoni kważi dejjem fil-Vanġelu ta' San Mattew huwa l-baħar. Darbtejn huwa l-maltemp u darba huwa l-baħar u l-biża li m'għandniex x'niklu. ċe nnotaw ftit id-diffikultà tagħna fil-fidi, il-fidi ċkejkna, id-dubju tagħna, il-biża tagħna, l-eżitazzjoni tagħna tiġri dejjem waqt il-prova. ċe fil-mument fejn il-baħar qawwi, fejn hemm il-lejl u fejn ma nafux aħniex se naslu jew le. Huwa f'dawn il-mumenti fejn donnu huwa l-aktar diffiċli narfu li Ġesu huwa magħna u preżenti qed imexxi u qawwi. Donnu f'dawn il-mumenti fejn il-fidi iwa tiċkien u niddubitaw. Huma f'dawn il-mumenti wkoll li Ġesu mill-ġdid donnu jgħidilna immintom kif mintom x'temnu issa għaliex dan il-biża' jien magħkom, jien hawn l-affarijiet qegħdin fidi, qegħdin fidejja. U għalhekk quddiem bla dubju l-biża tagħna llejla, forsi l-biża li xi ħadd qed iġor fil-qalb tiegħu għal diversi raġunijiet, kull wieħed u kull waħda minnha tafhom hi. U quddiem il-biża allura qabel xejn ma niskantawx li niddubitaw. Ma niskantawx illi donnu kollox jaqa' u tibda taħkimna l-biża u ma nibqgħux nirraġunaw. U fl-istess ħin imma ejjew jisu nerġgħu nħallu l-Ġesu jgħidilna imma please, afdani issa. Please, kun ċert li jien hawn, għax jien hawn. Jien qed naqbdek u ħanaqbdek mill-ġdid minn idejk biex nerfek il-fuq, biex ma nħallikx tereq. Afdani illum ukoll. Imbagħad Ġesu jersaq, ikellimhom u qalilhom lili ingħatat kull seta fis-sema u fl-art. Ġesu li jersaq. Dan il-verb Ġesu li jersaq huwa ppreżentat wara trasfigurazzjoni u imbagħad issa. ċe huwa ppreżentat fiż-żewġ mumenti fejn Ġesu juri id-divinità tiegħu, il-kobor tiegħu. Il-fatt li huwa wkoll Alla tas-sew. U għalhekk irid jersaq lejna. Huwa jammaġni ta' sabiħa immens ta' Ġesu li kontinwament mill-logħli tiegħu biex ngħidu hekk jinżel qribi, jinżel ħdejja. Huwa dan li jagħmel fl-inkarnazzjoni, huwa dan li jagħmel f'ħajtu, huwa dan li jagħmel fuq is-salib. Ġesu li jiġi jsibni hemm fejn qiegħed. Xi ftit bħal li titbaxxa ħdejn bina,
ħdejn bina li waqa, ħdejn bina li għadu żejr, ħdejn binta fl-art. Tinżel ħdejja imma biex terfaħħa ħdejja, biex terfaħħa il-fuq. U dan li jagħmel kontinwament Ġesu. Jersaq lejhom u jkellimhom. Hemm żewġ verbi li għandhom x'jaqsmu mal-kliem kif qed taraw, Ġesu jersaq ikellimhom u jgħidilhom. Kien biżejjed jgħidilna ikellimhom jew għalilhom biżejjed niftehmu. Imma juża t-tnejn aktarx biex juri kemm importanti dak illi issa ser jgħid. U l-ewwel ħaġa li ser jgħid li propju lili dak li sa 3 ijiem ilu jew sa ftit ilu rajtuni bħala mejjet bla saħħa, tradut, imbiċċer, abbandunat, miċħut, propju lili ingħatat kull seta fis-sema u fl-art. Is-seta ta' Ġesu li qed tingħata lilu hija seta li fil-Vanġelu rajnija kemm il-darba diġà meta pereżempju Ġesu kien jitkellem bħala wieħed li għandu s-seta, ċoħe tisemgħu u tgħid dan li jgħidu b'awtorità. ċoħe dan xi ħadd li jgħid mhux vojt imma għandu seta kbira. Imma jidher ukoll f'dak li jagħmel Ġesu, pereżempju x'seta għandu dan illi jaħfer id-dnubijiet jew li jgħid lil xi ħadd qum u imxi. U biex tkunu tafu li għandi s-seta naħfer id-dnubijiet jgħid lil dak qum u imxi. ċoħe s-seta takkumpanja kontinwament lil Ġesu fil-ħajja tiegħu immissa b'mod partikulari. Tingħatalu kull seta fis-sema u fl-art. U innutaw din il-kelma tingħatalu. ċoħe Ġesu ma jibnejx biex ngħidlek il-qawwa tiegħu, il-bravura tiegħu sempliċement fuq dak li jagħmel hu. Imma hu awer illi kull seta tingħata minn Alla. ċoħe s-solidità tagħna, is-saħħa tagħna, jekk nistgħu nitkellmu minn xi tip ta' saħħa jew solidità, għaliex ġejja minn Alla l-imbierek. Huwa hu is-saħħa tagħna, huwa hu is-seta tagħna. U ninnutaw li din is-seta qed tingħatalu kollha kemm hi kull seta u fejn fis-sema u fl-art. Lilu ngħatat kull seta fis-sema u fl-art. U mill-ġdid din trid tkun kelma li b'xi mod tidwi fil-qlub u fil-widnejn tagħna. Lil mulej ngħatatlu kull seta fis-sema u fl-art. Għalhekk jew nkunu ċerti li hu qiegħed imexxi, li hu qed jieħu ħsieb. Imbagħad wara li ngħatat lilu kull seta fis-sema u fl-art, Ġesu jgħid morru mela għamlu dixxipli mill-ġnus kollha u għamduhom fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. L-ewwel kelma li jgħid Ġesu morru. U l-verb tal-missjoni u l-verb li jinvolvi li toħroġ, li titlaq. U allura huwa xi ftit il-verb ukoll tal-qawmien u tar-riskju u xi kultant tal-iskumdità għax xi kultant nippreferu nibqgħu cozy fejn aħna, imma Ġesu l-ewwel ħaġa li jgħid morru. U x'se jagħmlu? Għamlu dixxipli. Il-kmandu biex jagħmlu dixxipli. Id-dixxiplu li jagħmel dixxipli oħra. ċoħe d-dixxiplu li jistieden u b'xi mod jgħin lin-nies jażlu lil Ġesu biex jimxu warajh, biex jobduh, biex jażluh bħala s-sejt u l-mexxej tagħhom. Din hija l-biċċa xogħol, din hija l-missjoni. U d-destinatarji ta' din l-aħbar se jkunu il-ġnus kollha. Morru għamlu dixxipli mill-ġnus kollha. ċoħe ħadd esklus. Lil ta' ġewwa u lil ta' barra. Lil Iżrael u lil dawk l-aktar fil-bogħod. Lilna u lil kulħadd. Is-sejħa issejr lil kulħadd
ħadd esklus. U jekk jiena b'xi mod qed inħossni llum aktar imgħallem jew imxejt ħafna l quddiem, niftakar ukoll illi s-sejħa li nkun dixxiplu qed issir lili wkoll. U bliema mod ser insiru dixxipli? Kif se nagħmlu dixxipli? Billi qabel xejn jamduhom, jazzuhom li tinżel taħt l-ilma. U kmant ftit stram dan ta' Ġesu għal fatt li Ġesu qatt ma jidher jagħmmed fil-Vanġelu, għalmenu fil-Vanġeli sinottiċi. U lanqas qatt ma jibgħat lid-dixxipli fil-ħajja tagħhom pubblika ta' Ġesu jagħmdu. Imissa jgħidilhom jagħmdu. Fil-verità Ġwan il-Battista diġà kien qal illi hu se jammidna bl-ilma magħmudija ta' indiema, imma ġej warajja xi ħadd li huwa aqwa minni li jiena ma jisħoqlix inġor il-qorq tiegħu u jammidkom bl-Ispirtu Santu u n-nar. U dan li issa sejjer iseħħ. Għalhekk ninnutaw illi il-magħmudija mhix sempliċement qatt ta' konverżjoni umana, ċoe magħmudija ta' ndiema, ċoe jien li qed nagħmel xi ħaġa, imma hija don li qed jingħatali. Jien li qiegħed nitgħaddas, nitgħammet, nidħol f'relazzjoni ġdida mal-Missier, mal-Iben u mal-Ispirtu Santu. ċoe li qed tingħatali ħajja ġdida, identità ġdida, qed insir iben, ċoe tingħatali ħajja oħra, qed insir bin il-Missier, grazzi għall-Iben, blotja tal-Ispirtu Qaddejs, tal-ħajja stess ta' Alla. Allura ninnutaw ftit x'qed jgħid Ġesu, morru għamdu, jiġifieri mhux sempliċement morru għamlu rejt, sempliċement, imma morru uru lin-nies bid-dol qed jirċievu, din l-identità l-ġdida li qed tingħatalu, din ir-relazzjoni ġdida li tindaħħalhom fiha, jekk huma jridu, jekk huma jaċċettaw permezziwa tar-rejt tad-dejs. Imma l-dejs irid jurina li aħna qed nirċievu don li bil-mod il-mod dejjem aktar niskopruh. Qed nitwaħħdu ma' Alla, jew aħjar Alla qed jagħżel li jwaħħadna miegħu. B'relazzjoni biex ngħiduha hekk tad-demm, relazzjoni li ma tista' tintemm qatt. Jiena dejjem it-tifel ta' ommi u ta' missieri. Dik ħadd ma jista' jibdilha. Bl-istess mod Alla tidaħħalni f'relazzjoni miegħu li qatt ma tista' tiġi imħassra, miċħuda, jekk mhux b'att liberu kbir tiegħi li propjament nirrifjuta. Imma Alla li qed iwaħħadni miegħu għal dejjem. Għalhekk dik hija l-ewwel ħaġa. B'hekk insiru dixxipli meta narfu b'dan id-don kbir li ġie mogħti lilna u li aħna aċċettajna li kontinwament inkomplu naċċettawh. U t-tieni mod li bih insiru dixxipli huwa billi u għalmuhom iħarsu dak kollu li ordnajtilkom jien. ċoe t-tieni mod li bih insiru dixxipli huwa billi nitalmu nħarsu t-tagħlim ta' Ġesu. Għalmuhom iħarsu. Din il-kelma fl-Antik Testament kellha x'taqsam ħafna ma' dak li qed jgħid Alla. Alla kien jistenna mill-poplu tiegħu li jħares kelmtu, li tħares jiġifieri li tieħu ħsieb, li tikkura, li tiftakar fija, li żomma, li tgħozza bħala xi ħaġa prezzjuża. ċoe jiena rrid nitgħallem inħares nos għax din hija xi ħaġa għażiża u prezzjuża u fl-istess ħin donna xi ħaġa li hija fraġli ħafna, u għalhekk irrid inħarisha nozza. U rrid nozza għax hija il-kelma ta' Ġesu. Dan il-verb entellomai, ċoe huwa l-verb ta' nordnalkom, huwa l-verb li fl-Antik Testament kien jintuża l-Alla li qed jordna xi ħaġa. U issa hija l-kelma ta' Ġesu, li hija l-kelma ta' Alla li qed tasallilna u li aħna mistednin inħarsuha. Għalmuhom iħarsu dak kollu li ordnajtilkom jien. Dak kollu li ordnajtilkom jien.
Ninnotaw għalhekk proċess kontinu titgħallem u tħares u tiftakar u tikkura xi ħaġa li titlob proċess kontinu, proċess li ma jispiċċa qatt fil-ħajja biex inħarsu kollox mhux parti imma l-kollox bil-mod il-mod. U mbagħad is-silta tal-lum tispiċċa bil-kelmiet u wara jiena magħkom dejjem sal-aħħar taż-żmien. Jiena magħkom dejjem sal-aħħar taż-żmien. Ejjew ninnutaw li Ġesu qed jafdana ħafna lilna, qed jibgħatna b'missjoni kbira, ċoħli nkomplu dak li jagħmel hu, xi ħaġa inkredibbli, xi ħaġa ta' fiduċja kbira. Biċ-ċertezza però illi huwa magħna dejjem f'dan. Li huwa magħna dejjem f'dan. Fl-Antik Testament kontinwament Alla meta isejjaħ għall-missjoni, meta jibgħat dejjem qed jibgħat u fl-istess ħin jgħid imma jien miegħek, mur, tkellem, għamel, imma jien miegħek. U dan illi jerġa' jagħmel Ġesu hawnhekk ma' dawn id-dixxipli u magħna. Din il-frażi jiena magħkom dejjem sal-aħħar ta' żmien li nsibu appuntu fl-għeluq tal-Vanġelu tfakkarna ħafna fil-bidu tal-Vanġelu. Meta l-anġlu fil-ħolm lil Ġuseppi jgħidlu qisha jkollha iben u inti ssemmih Ġesu għax hu jsalva l-poplu tiegħu minn dnubithom. Imma mbagħad jgħid dan kollu ġara l-Evanġelista, dan kollu ġara biex iseħħ dak li kien qal il-mulej permezz tal-profeta meta qal ara x-xebba tnisser u jkollha iben u jsemmuh Immanuel li bil-Sinna jfisser Alla magħna. Din hija l-esperjenza tad-dixxiplu fil-Vanġelu, din hija l-frażi li bija jingħala il-Vanġelu, din hija l-frażi allura li trid tibqa' fil-qalb tagħna. Jiena magħkom dejjem sal-aħħar taż-żmien. Għalhekk il-preżenza ta' Ġesu se tkun magħna, din hija l-wegħda tiegħu. U nafu li Ġesu s-soltu iżomm kelmtu. U huwa magħna għax huwa l-ewwel nett ħaj, għax huwa rebaħ il-mewt, għax huwa l-irxoxt, għalhekk huwa magħna frott il-qawmien. U huwa magħna wkoll meta ngħixu bħala dixxipli tiegħu. Frott għalhekk il-komunità nisranija illi tgħallem u tagħmmet. Għalhekk Ġesu huwa magħna. ċe huwa magħna għax huwa ħaj għax għandu kull seta' u stranament u ħaġa li naħseb għandha fl-istess tferraħna u tbeżżana huwa magħna wkoll grazzi għalina. Grazzi għalina. Jekk aħna nagħmlu kelmtu li mmorru li nagħmlu dixxipli billi nagħmdu u billi nagħmlu iħarsu lill-oħrajn. Għalhekk ejjew ninnutaw illi l-assenza ta' Ġesu, għax illum qed niċċelebraw appuntu tluħ il-mulej fis-sema, l-assenza tiegħu mixejn assenza imma preżenza ġdida u forsi aktar qawwija minn qatt qabel. Għalhekk biex nikkonkludu, Ġesu qed jafda lid-dixxipli bil-missjoni. Lil dawn id-dixxipli li kienu abbandunawh kollha telquh jgħid Mattew ċaru tont, kollha telquh kollha. U lil dawn qed jafda bil-missjoni. Lil dawn li qed jadurawh fil-waqt li jiddubitaw marelli lilhom qiegħed jafda. Għalhekk il-kwalità tagħhom mhix mibnija fuq il-kapaċitajiet tagħhom imma fuq il-fiduċja li qed jingħataw u fuq id-don tal-maħfra li rċivew. ċoja biss il-fiduċja li tmexxina l-qudiem. U fil-verità f'ħajjitna hija biss anke umanament hija l-fiduċja illi tmexxina l-qudiem. Il-fiduċja li rċivejna minn omna u missierna minn it-teachers u l-aktar li ferewna jew l-aktar li stallajna meta l-fiduċja kienet nieqsa. Għalhekk ejjew narfu li l-mulej qiegħed jagħtina ħafna fiduċja. U din il-fiduċja ġib is-saħħa tagħha mhux fuq il-kapaċità tiegħi imma fuq il-fatt li hu qed jafdani.
Barra dan, Ġesu llum qed juri li l-iskop tal-ħajja huwa l-oħrajn u s-salvazzjoni tagħhom. Ġesu qed jgħidilna millum il-qudiem intom ħarsu lejn l-oħrajn kif ħa toħorġu u tmorru tagħmlu dixxipli. L-iskop ta' ħajjitkom huwa l-oħrajn. U din hija xi ħaġa enormi u naħseb nieħdu ħajjitna kollha biex forsi nagħmluha ftit. Illi f'daqqa waħda l-ħarsa tagħna tinbidel minna nfusna għal fuq l-oħrajn. Morru, għamlu dixxipli lill-oħrajn, lill-oħrajn. U fl-aħħar, il-bażi ta' kollox hija l-kelma ta' Ġesu u ċ-ċertezza tal-preżenza tiegħu. Xi ħaġa li dejjem niskopruha aktar vera, aktar ma nafdawha, aktar ma nkalawx bik fuq il-kelma ta' Ġesu. Ejjew issa niġbru l-ħsibijiet u s-sentimenti li hemm fina permezz tal-kliem li Ġesu stess għallimna. Ikun dak li trid inti, ikun dak li trid inti, fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum. Atina llum. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.
Kontu magħna mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu fejn flimkien smajna ix-xandir tal-kelma ta' Alla għal dan il-ħadd tas-solennità ta' tluħ fis-sema tal-Mulej Ġesu, il-ħadd tal-Ascensjoni. L-Lexio Divina li tmexxiet minn Dunnoil de Bono u li fija riflettejna dwar dak li huwa l-mandat li l-Mulej ħalla lill-apostli lid-dixxipli tiegħu biex jagħmlu u jgħallmu lill-ġnus kollha. F'xi wħud miġbijat ta' din il-ġrajja naraw ukoll lil Omna Marija fuq dik il-muntanja, fuq dik l-għolja mal-11 tara lil bina jiġi merfuħ lejn is-sema. Inħallu lilha takkumpanjana f'dan iż-żmien hekk kif ukoll nitħejjew il-novena tal-Ispirtu Santu għal festa kbira ta' Pentekoste. U fil-fatt infakrukom illi fuq it-suntir tas-Santwarju ta' Pinu nhar is-Sibt li ġej 27 ta' Mejju fit-8:09 ta' filgħaxija l-Isqof Anton Tewma se jirrimexxi velja dioċesana li jara nistiednu lil poplu kollu ta' Alla fid-djoċesi ta' Għawdex. Din tistgħu issegwa wkoll fuq il-mezzi soċjali tagħna. Sadattant infakrukom ukoll illi fil-sotterran tal-kurja tal-Isqof għadha miftuħa il-wirja xema dwar il-kelma ta' Alla. Tistgħu iżżuruha sal-aħħar ta' Mejju mit-2 sal-ħadd bejn id-9 ta' filgħodu u s-sija ta' wara nofsinhar. Grazzi ħafna illi kontu magħna, aħna nixtiequlkom il-komplament tas-serata it-tajba waqt illi minn qalbna nawgurawlkom tħejjija qaddisa għal festa ta' Eid il-50, il-festa tal-inżul tal-Ispirtu Santu fuq il-Knisja. Insellmulkom.